Nhar is-Sibt illi ġej għandna nivvutaw favur Malta u favur iż-żgħażagħ u nassiguraw is-saħħa lil Maltin u lil Lawċin. Hekk temmet tgħid Mart il-Prim Ministru Lidja Qabela waqt li kienet qed tindirizza l-aħħar attività tal-kampanja Start organizzata minn żgħażagħ Laburisti. Dr. Qabela semmi tlat ta' miżuri li daħħal Gvern Laburista fl-aħħar snin u li kienu ntiżi speċifikament għaż-żgħażagħ fosthom iż-żieda fl-istipendji, l-1,000 euro fis-sena għal dawk li saru sidin ta' darhom għall-ewwel darba, tnaqqis fit-taxxa fuq l-ewwel residenza, aktar opportunitajiet għal xogħlijiet ta' kwalità, eżamijiet bla ħlas sa 1,500 euro għal dawk il-familji li tfal tagħhom jibqgħu jistudjaw wara l-età obbligatorja u l-vot 16 fost oħrajn. Dr. Qabela tennit kif waqt li jkunu qed jimlew il-polza tal-vot tagħhom, iż-żgħażagħ għandhom iżommu dawn il-miżuri f'moħħhom u jagħtu l-ġudizzju tagħhom. Mart il-Prim Ministru qalet kif iż-żgħażagħ kienu u għadhom jibqgħu jkunu l-forza tal-bidla. Sa dan it-tant din l-attività ġiet indirizzata mill-President taż-żgħażagħ Laburisti Jorvin Buġejja li tenna li l-enerġija, il-lealtà u d-determinazzjoni flimkien mal-progress kienu wħud mill-valuri li mexxew il-quddiem il-kandidati żgħażagħ tal-Partit Laburista. Jiena nħeġġeġ li żgħażagħ kollha sabiex jeżerċitaw id-dritt tagħhom fit-8 ta' Ġunju illi ġej din hija opportunità sabiex insemmaw leħinna u nagħmlu l-għażla aħna mela fit-8 ta' Ġunju li ġej ma nibqgħux id-dar imma noħorġu u nivvutaw il-kandidati kollha tal-Partit Laburista.